Il-pandemija f'pajjiżna ħallit fatalità oħra raġel ta' 85 sena illi miet fl-aħħar 24 siegħa biex bekk l-ammont ta' vittmi issa jammontaw għal 35. Nħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie spjegat li l-anzjan kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fis-27 ta' Settembru u daħal l-Isptar St. Thomas fit-28 ta' Settembru. Sussekwentament telef ħajtu aktar kmieni tul il-jum tal-erba'. Din hija l-20 mewta fi 13 jum kawżata l-pandemija f'Malta. Intant, fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 23 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każijiet attivi niżlu għal 467 wara illi 78 fiequ minn dan il-virus. Pajjiżna sa issa kellu total ta' 3267 każ fil-waqt li total ta' persuni li fiequ mill-COVID huwa ta' 2562. Il-każi ġodda rapportati l-erba' għadhom qed jiġu investigati. Mill-każi ta' tlieta instab li 7 kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentament. Żewġ każi oħra kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, każ minnhom kien mill-cluster ta' Dar San Giuseppe, żewġ każi oħra kienu importati, każ minnhom minn fuq il-post tax-xogħol, każ ieħor mill-cluster ta' Paċeville fil-waqt li 3 każijiet oħra minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li l-aktar cluster fost id-29 imħabbra t-tlieta kienu sporadiċi fejn 12 minnhom ma kellhomx idea minn fejn setgħu ġew infettati. Meta kmieni filgħodu kien mistoqsi minn Net News dwar ir-raġunijiet għalfejn l-anzjani li ttestjaw pożittiv tħallew fir-residenzi tal-anzjani u ma ttieħdux għal kura fl-isptarijiet tagħna, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn farfara fuq is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis. Il-Segretarju Parlamentari għall-Anzjani flimkien mad-Dipartiment tal-Saħħa Pubblika kienu faslu pjan ta' kif għandu jiġi takiljati jekk ikun hemm każijiet fid-djar tal-anzjani. Dak il-pjan baqa' jiġi segwit. Dan meta f'nofs l-imxija ta' din il-pandemija l-istess Fearn kien saħaq li l-isptarijiet lokali kienu attrezzati sabiex iħabtu wiċċhom mal-eventwali tieni mewġa issa li ninsabu fiha meta mistoqsi dwar ir-raġuni għalfejn għadu ma reġax ġie msejjaħ stat ta' emerġenza ta' saħħa pubblika. Il-Ministru tefaħħa fuq is-Superintendent ta' Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gawci. Sakemm id-deċiżjoni hija u tibqa' fid-dejn is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika jekk tiddeċiedi li hemm bżonn li jiddikjaraw emerġenza ta' natura ta' saħħa pubblika jiġri. Tlabna wkoll il-Ministru tas-Saħħa aġġornament dwar ir-rata ta' trasmissjoni lokali. L-R-factor l-aħħar li kont informat dwaru ġifieri xi jumejn ilu kien ftit iktar minn 1. Dan ifisser li trasmissjoni fil-komunità fil-Gżejjer Maltin għadha predominanti. Dan kollu ġimma biss il-bot mill-ftuħ tal-iskejjel fejn fil-waqt li lura f'Marzu l-iskejjel ingħalqu meta kellna 12 każ attiv. Ġimma oħra l-klassijiet ser ikunu qed jilqgħu lura lil uliedna f'sitwazzjoni fejn għad għandna aktar minn 460 każ attiv. Intant minn għada il-ħamis l-1 ta' Ottubru ma tistax tkun fi grupp ta' aktar minn 10 persuni fi spazji pubbliċi kif dan in-numru tniżżel minn 15 u ser ikun qed jonqos b'5. Dawn ir-restrizzjonijiet ġodda tħabbru mill-awtoritajiet tas-saħħa wara li fl-aħħar ġimagħtejn il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna ammontaw għal 609. Dan ifisser illi fi spazji pubbliċi madwar il-Gżejjer Maltin gruppi ta' aktar minn 10 persuni huma projbiti, inklużi fuq bus stops u queues. La darba ma tinżammx id-distanza soċjali bejniethom. Madankollu din il-miżura mhux ser tkun qed tapplika għal persuni illi għajxu fl-istess residenza.